Il-mexxej Laburista akkumpanjat minn martu Michelle il-ħamis filgħodu żar is-suq taż-Żurrieq u filwaqt li tkellem mal-bejja iltaqa' ma' diversi persuni li kienu qegħdin jixtru minn fuq l-istess monti. F'messaġġ li għamel Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista għandu rieda sħiħa li jgħin u jappoġġja il-kategoriji kollha tas-self-employed fosthom dawk żgħar, dawk li kibru u dawk li jarmaw fuq il-monti. Aħna nemmnu li dawk kollha li għandhom l-intrapriża li għandhom il-saħħa li għandhom il-kuraġġ li jinvestu minn flushom, minn ftit u minn ħafna. Għandhom jingħataw l-ikbar appoġġ possibbli min-naħa tal-Istat. Ħafna drabi kull ma jkunu jridu huma inqas burokrazija u li nħalluhom jaħdmu. U dak li ħajku qed jagħmel gvern ġdid anka mal-ħaddiema mal-bejja tal-monti li joħolqilhom l-inqas xkil possibbli u li ħallihom jaħdmu ħalli jkunu jistgħu huma wkoll idawru l-għajxin għall-familji tagħhom. Waqt li jingħata merħba oħra sabiħa fiż-Żurrieq, Joseph Muscat qal li l-messaġġ li l-moviment irid jibqa' jwassal f'din il-kampanja elettorali huwa dak ta' pożittività. Waqt li ħadd ieħor sfortunatament qed jgħedha f'kampanji negattivi u personali, il-Partit Laburista se jkompli isseddaq laqta fost il-poplu kollu. Joseph Muscat qal li fi 15-il jum li fadal tal-kampanja elettorali, il-Partit Laburista se jkompli jenfasizza fuq il-bżonn illi l-pajjiż ikun wieħed maqut. Qal illi fid-9 ta' Marzu kulħadd se jagħmel l-għażla fejn irid illi l-pajjiż jimxi l qudiem, iżda mill-għada rridu naħdmu bħala poplu wieħed maqut. Gvern ġdid ma jħares lejn l-ċoħ skont il-kulur għaliex jemmen illi l-kol għandna wiċċ ta' Maltin u Għawċin. Meta nħarsu lejn il-poplu lejn kull min joġbu jagħti il-vot lil Partit Laburista l dan moviment fid-9 ta' Marzu u anka dawk illi ħajaslu illi jivvotaw mod ieħor, aħna nkunu qegħdin mhux biss nirrispettawhom imma nittrattawhom il-kulħadd bħala ugwali Maltin u Għawċin. Fis-suq taż-Żurrieq, Joseph Muscat kien akkumpanjat ukoll mill-kandidati Laburisti Carmelo Abela u Clayton Bartolo.